Każ fejn kien hemm suspett li persuna li qed jgħix f'pajjiżna seta' kellu sintomi ta' Ebola irriżulta fin-negattiv. Is-suspett qam wara li raġel li vjaġġa lejn Malta mis-Senegal u possibilment mill-Ginea kellu d-deni. Stqarrija tal-awtoritajiet tas-saħħa qalet li huma kienu marfa b'dan il-każ il-ġimgħa filgħaxija u wara testijiet li saru fuq il-pazjent jidher li dan qed isofri mill-malarja. Complaint qal li meta l-ġimgħa filgħaxija kienu formati b'dan il-każ, ir-raġel ittieħed immedjatament l-isptar Mater Dei u sarulu t-testijiet meħtieġa matul il-lejl. Kompla jkun spjegat li malli daħal ir-rapport ittieħdu l-miżuri kollha skont il-protokoll preparat għal każi ta' suspett ta' Ebola. Fil-fatt, ir-raġel ittieħed l-isptar bil-mod irrakkomandat għal kontroll tal-infezzjonijiet u kien trasferit għat-taqsima tal-mart infettiv. Ir-raġel jinsab fl-isptar Mater Dei fejn baqa' jinżamm iżolat minn pazjenti oħra fl-isptar. Il-persuni viċin tar-raġel kienu eżaminati wkoll u nstab li ma kienu qed ibatu mill-ebda kundizzjoni. Huma għadhom qed jinżammu kwarantina. Dan il-każ ta' suspett ta' Ebola seħħ wara li fil-ġimgħat li għaddew il-Gvern ma kienx aċċetta li jidħol Malta bastiment li fuqu kellu persuna b'suspett ta' Ebola.